The Local Traveller together with Visit Malta. Enemed. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Illum ninsab f'sit illi huwa ġawra storika u arkitettonika tagħna l-Maltin. Post illi kien iddeterjora ftit però wara snin ta' restawr illum nistgħu ngawduh fil-glorja tiegħu. Ejjew miegħi. Idek fid indur id-dinja, karozzini jew tal-linja, ferrovija li jirdid, x'in niġbraw bil-mixi, naru silċin gawdu l-ħajja, mosri barżew u ġrajja, dragoni minn ta' kull is, ħajja waħda għal-pinnis. Hawnhekk fuq l-għolja tal-ħorra li tħares lejn nofs Malta hawn waħda mill-iktar monumenti arkitettoniċi illi għandna f'Malta. Iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Illum ħaniltaqa' ma' ftit nies illi qegħdin hawnhekk jadduli dak illi ġara f'dawn l-aħħar ftit snin biex proprju llum nerġgħu nistgħu ngawduh f'din il-glorja tiegħu. Eman, naf li tħobb ħafna l-istorja u għalhekk irrakkomandaw lilek. Għajdli ftit fuq dan il-post l-ewwel nett. Mela, l-oriġini ta' dal-post kellha storja daqsxejn komplikata. L-istorja ta' dal-ċimiterju bdiet billi it-twaqqif tiegħu kien miftuħ biss għall-membri tal-Knisja Kattolika li kienu ġejjin jew residenti mill-Belt, mill-Furjana u l-Kottonera. Dan għaliex daw kienu l-aktar parti iffullata bħala residenti u l-Ingliżi li kienu xufati diġà mill-pesta tal-1813 u minn diversi mxiji tal-kolera, bdew jaħsbu biex jagħmlu ċimiterju għal dan nies biex kemm jista' jkun jevitaw li jkun hemm xi mxija derivata minn kadavru infettat f'dawn il-postijiet. Għal raġuni sempliċi il għaliex jekk din issir, dan ovvjament se jkun hemm straġi kbira għax dawna kienu l-aktar ġoni popolati bin-nies minħabba t-tartnar. Jiena smajt li meta nfetaħ da ħadd ma rid jindifen fih u ndifnet l-ewwel waħda mara kienet tal-laba. Ekku, u raġuni kienet sempliċi. Aħna rridu naraw din l-idea bil-lenti ta' dak iż-żmien, mela. In-nies x'kienet tifrekwenta ta' kuljum u ma kienet tonqos qatt? Il-preċetti tal-Knisja. Mela inti la darba mort il-Knisja, inti awtomatikament qiegħed iżżur ukoll il-post fejn huma mistrieħa il-membri tal-familja tiegħek u dawk kollha li jgħixu madwarek. Biex bniedem ma kienx jindifen fil-Knisja, kien ikun hemm xi ħaġa tassew gravi. Nies li jmutu spreċettati, li kienu ftit, u li kundannati għal-mewt. Allura, kif żviluppa dan il-post? Anke l-fatt li issa għandek monumenti mill-isbaħ ta' kappelli privati, bl-intriċċi kollha ta' Jekk irridu nagħmluha b'mod sempliċi, bil-pika. Mela l-post inbena, tlesta, ġie inawgurat u ħadd ma ġie hawnhekk. Għaliex għax ħadd ma rrid jaċċetta li jibgħat il-niesu il-barra mill-Knisja u jitfinhom hawnhekk f'post miftuħ li kien meqjus xi ħaġa inawdibbli għan-nies ta' dak iż-żmien. Allura l-ewwel nies li jaċċettaw kienu n-nies ta' Bormla. Nies ta' Bormla kellmu mal-isqof u l-qbil instab bil-nies ta' Bormla offrew paċifikament mal-isqof li huma ma jsibu l-ebda oġġezzjoni li l-mejtin tagħhom jibdew jibgħatu hawnhekk. Allura l-isqof tom dritta li l-Bormliżi meta jaslu hawnhekk għad-difna setgħu jiddaħħlu fil-Knisja l-kbira b'xejn biex it-talba tal-aħħar tingħad hemmhekk minflok ma tingħad fuq il-qabr. Il-pika, għaliex il-pika? Mela, meta n-nies ta' Bormla aċċettaw illi jibdew jidfnu hawnhekk, l-oħrajn tal-Kottonera feċi qalu l-abdew ta' Bormla aħna maħna xejn inqas, x'jiġri b'dal affarijiet. Jekk jiena minn Bormla għam l-istatwa tal-Kunċizzjoni u ta' ma' ġenbi għandu qabar u għam il-Birgu, irrid jagħmel statwa ta' San Lawrenz, tiegħu ħajjagħmilha ikbar u ħajjagħmilha isbaħ. Dak iż-żmien kull belt u raħal kellha l-iskulturi tagħha u ħafna minnhom kienu jagħmlu dan ix-xogħol terġa' mhux b'interess għall-ħlas, imma anki ppika bejniethom min għamel l-akbar wieħed u l-isbaħ wieħed.
Id-dettalli li qed nosserva llum fuq dawn il-kappelli privati hija xi ħaġa ta' meravilja, xi ħaġa li ma tantx għadek tara bħala u hawnhekk jinsabu waħda fejn l-oħra. Il-vera monumenti li ta' min wieħed jiġi u japprezzhom. Dr. Xwiri, fl-għonet nixtieq nistaqsik għaliex vera tidher appassjonat u tinstema appassjonat ħafna meta titkellem dwar dan is-sit. Xi fisser għalik? U nixtieq tgħaddi messaġġ ukoll għaliex għandu jkun monument illi il-Maltin u l-Awċin u t-turisti iżuru. Iċ-ċimiterju ta' Santa Maria Dolorata huwa wirt storiku. Huwa wirt storiku ta' arti, ta' arkitettura, spiritwali, li sfortunatament ma napprezzawx biżejjed. Huwa mimli kappelli, monumenti, wieħed isbaħ mill-ieħor li aħna bħala FMS għandna l-unur ngħidu, l-pjaċir ngħidu li ristawrajnieh u ġibnieh fil-glorja li kien tiegħu għalina ġenerazzjoni tagħna, però aktar importanti għall-ġenerazzjoni li ġejjin warajna. Ninsabu issa qoddim il-kappella li hija dedikata lid-duluri mal-perit li ħaħsib ir-restawr. Ovvjament Perit Leonet grazzi tax-xogħol li għamiltu, ix-xogħol li sar ta' restawr b'rispett lejn id-diżinn oriġinali neogotiku li kien għamel Emanuele Luigi Galizja fis-seklu 19. X'inhu huma l-affarijiet li qattu verament attenti għalihom biex tkunu tistgħu anke tirrispettaw dawn id-diżinji u iżommu tikkultivaw forsi materjali li llum il-ġurnata ma tantx għadna nużawhom. Sewa, kif qed sewwa il-ċimiterju kollu, speċjalment anke l-kappella huma fuq stil neogotiku. Li huwa interessanti f'din dal-proġett kollu iltqajna ma' diversi materjali, mhux biss il-ġebla li aħna ħafna drabi iktar imdorrijin li nirrestawraw, però jekk naraw il-kappella għandek is-saqaf li huwa tal-injam huwa kopert biż-żingu li hija xi ħaġa kważi unika għal Malta bażikament, allura għandek il-ġebla, għandek l-injam, għandek il-saqaf minn ġewwa li huwa maħdum bil-ġesso, ġifieri l-iskultura fina kollha li naraw hija maħduma bil-ġesso. U mbagħad kellna wkoll anki ħafna ħadid fondut il-cast iron il-rixtelli li hemm fuq barra li matul is-snin ġarbu ħafna ħsarat u dak ukoll irrestawrajnihom użajna metodi li huma jaqblu mal-oriġinali, rġajna użajna l-cast iron biex ħadna forom minn fuq l-oriġinali, rġajna ħdimnihom biex ikunu jistgħu jiffitjaw u nibżgħu għal materjal oriġinali li aħna għandna li aħna sibna pratikament li huwa tal-epoka li sar fih il-bini. U rġajna rrikrejajna dawk il-biċċiet. Importanti li l-mod ta' kif rrikrejajnhom jibqgħu jidhru li huma oriġinali però jiffitjaw għax qed nużaw l-istess kunċetti, l-istess disinji illi kien hemm. Apparti il-kappella ġew restawrati, pereżempju l-Via Sagra kont qed issemmili, xi żjed? Mela, u restawrat il-kumpless kollu, ġifieri dak kollu li huwa bini pubbliku fil-ċimiterju ġie restawrat. U jinkludi ħafna binijiet, ġifieri il-kappella prinċipali, l-Arcade of Tablets li xejn tidħol il-bib prinċipali, il-bib ta' wara, id-depost, il-kamra mortwarja, il-ċimiterju ta' Trabi, it-taraċ intutiela, ġifieri dan kollha il-binijiet kollha kienu parti mix-xogħol estensiv ta' restawr illi saru kollha kellhom il-problematiċi tagħhom biex aħna nistajna nindirizzaw. Min meta jsifer imur iżur ċimiterji u fejn huma mitfuna persuni importanti fl-istorja. Jiena l-ewwel wieħed. Din immaġna, dan mhuwiex sit imma li sa issa forsi inħoss li diġà qed jiġbed dan it-tip ta' interess ta' viżitatur. Tara l-potenzjal fih ġifieri. Għax għandna diversi personalitajiet interessanti. Ara dan hekk għandna 310,000 ruħ mitfunin hawnhekk. Kull bniedem kellu l-istorja tiegħu. Għamil xej għanna per eżempju l-Joseph Calleja, l-attur Malti ta' Hollywood, b'57 film fil-karriera tiegħu. Waħda mill-aktar persuni li it-turisti ifittxu hija Christina Radcliffe, li kienet żeffina tal-kabaret, kienet taħdem l-Ascaris War Rooms matul il-gwerra, u li l-istorja romantika tagħha
hija isa meħuda minn novella, ma hija reali. Għandek pereżempju il-qabar ta' Twanja Kulina, tifel ta' Ġiġa, illi ukoll jiġu diversi nies fuq. Interessanti ħafna u grazzi ta' dell-informazzjoni. You're welcome. U b'din l-okkażjoni llum ikolli nammetti li rajt u esperjenzajt dan is-sit tranquill mimli l-istorja minn għajnejn ġodda. The Local Traveller, together with Visit Malta, NMED, Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects, Ministry for Inclusion and Voluntary Sector, Transport Malta. Nixtieq nirringrazzjaw ukoll il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi